It-tieni ħadd tar-Randan. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal lill-Abram: Qum u itlaq minn artek, minn art twelidek u minn dar missierek lejn l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġenż kbir, imbierkek u nkabbarlek ismek, u int tkun barka. Jien imbierek lil min ibierkek u nisħet lil min jisħtek. U jitbierku bik it-tribujiet kollha tal-art. U telaq Abram kif kien qallu l-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel. U jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostol lil Timotju. Aziz, aqsam miegħi id-batija għall-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħinna b'sejħa qaddisa. Mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja tajjenna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu. Imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu li qeret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħa miegħu lil Pietru lil Ġakobu u lil ħoħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja waħedhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddib bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U darulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl qattietom. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Ażiż li fih ħsibt l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Id-disċipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lihom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u maraw il-ħadd ħlief il-Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tgħidu l-ħadd b'din id-dera, sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej.